Il-politika tal-Gvern Laburista li għall-aħħar sena u nofs introduċiet sussidji fuq il-prezzijiet tal-fuels fost oħrajn qed tiġi infaħra u saħansitra użata biex toħloq kuntrast ma' pajjiżi li għandhom prezzijiet eżaġerati, inkluża l-Italja. Dan derċar bis-sitwazzjoni li tiddomina fil-pajjiż ġar tagħna. Fil-fatt fl-Italja komplew jiddominaw prezzijiet mill-aktar għoljin fil-fuels għal konsumaturi. Bil-prezzijiet tal-petrol ilaħqu €2 u 2 ċentesmi għal kull litru. Dan fil-waqt li f'dak li għandu x'jaqsam diesel il-prezz għal kull litru u ta' ftit inqas minn €2. Qed jirrapportaw dwar dan bi prominenza il-kmamar tal-aħbarijiet fl-Italja stess fejn issa qed jirriżulta li saħansitra qed iqabblu il-prezzijiet tal-pajjiż ma' dawk ta' pajjiżna. Fl-aġġornament tal-ġimgħa wara nofsinhar servizz ta' Studio aperto fuq l-Italjuno brabta ma' dan is-suġġett isemmi lil pajjiżna bi prominenza hekk kif jikkwota il-prezzijiet irħas tal-fuels skont il-Kummissjoni Ewropea. Il paese dove risulta più economico fare un pieno è Malta con €1,34 al litro per la benzina verde e il gasolio a €1,21 al litro. Mhux l-istess jista' jingħad f'pajjiżi bħall-Italja u l-Olanda. Fil-fatt l-istess servizz ta' Studio aperto jelenka lil pajjiżi bl-ogħla prezzijiet tal-fuels. Nella classifica europea dei prezzi davanti a noi ci sono i Paesi Bassi con €2,080 al litro, la Danimarca con €2,047 e la Grecia con €1,96. Meno cari che in Italia i carburanti invece in Finlandia, Germania, Francia e Belgio. Il-prezzijiet mill-aktar għolien għal fuels fl-Italja mhux biss qed jinħolqu minħabba sitwazzjoni ta' sfid internazzjonali preżenti iżda wkoll minħabba l-ispiża tat-taxxi fuq l-istess fuels. Din tammonta għal kważi 57% tal-prezzijiet tal-petrol għal kull litru u kważi 52% fuq il-prezz tad-diesel. Dan jagħmel it-taxxi fuq il-fuels fl-Italja l-aktar għolien fl-Ewropa. Fil-budget għal din is-sena l-Gvern Laburista ikkommetta li jilqa' għaż-żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija f'pajjiżna kawża l-gwerra fl-Ukrajna, weda li rat is-sussidja ammontaw għal aktar minn 12% tal-ispiża tal-Gvern tul din is-sena. Fid-dokument ta' qabel il-budget li ġie ppreżentat is-sena li għaddiet, il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana spjega kif fl-2022 biss l-ispiża tal-Gvern fis-sussidji brabta mas-settur tal-enerġija fost oħrajn ammontat għal kważi €473 miljun biċ-ċifra mistennija taqbes is-600 miljun fl-2023. Bekk il-Maltin u l-Awċim differenza għal dak li tiġri barra ma ġewx affettwati miż-żidiet f'dan il-qasam.